Jumejn qabel il-Jum Internazzjonali kontra l-abbuż u traffikar ta' droga, ingħataw dettalji dwar proġett pilota immirat lejn dawk li abbużaw mill-eroina li se jinvolvi alternattiva għal metadone f'forma ta' pillola. Fi ċentru ta' detox imorru kuljum bejn 600 u 700 persuna li qed jieħdu l-kura mill-vizzju ta' droga. B'din il-pillola imsejħa buprenorfin dan in-numru jista' jonqos b'mod sostanzjali għalkemm huwa proċess kumpless għaliex mhux kulħadd jista' jaqleb minn fuq il-metadone għal din il-mediċina. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fiċ-ċentru tad-detox fi Gwardamanġa ġie spjegat kif din il-pillola diġà teżisti u tintuża f'ċertu każijiet, imma l-pazjent irid iħallas għaliha u tiswa ħafna flus. Issa il-Gvern qed jieħu l-impenn biex jintroduċi dan il-proġett pilota sabiex din il-pillola tibda tingħata b'xejn lil kull min jista' joħodha. It-tabib tal-Aġenzija Setqa Gianluca Bezzina spjega x'għandha differenti din il-pillola mill-metadone. Hija iktar safe, tajjeb, hija dik li ngħidula partial agonist, tajjeb, allura l-effetti tagħha huma daqsxejn iktar ngħidlek iserħulna moħħna in a way, tajjeb għaliex hemm inqas riskju ta' overdose pereżempju milli bil-metadone. U l-ikbar vantaġġ huwa li għal-kontrarju tal-metadone illi l-pazjenti jiġu hawnhekk kuljum nistgħu intuha iktar fit-tul. It-tabib Bezzina kompla jispjega kif għall-kuntrarju tal-idea żbaljata ta' ħafna dan iċ-ċentru jara ħafna sejjer ta' suċċess illi f'dawn il-każijiet ma jitkejjelx bil-fejqan imma bil-kontroll tal-vizzju u d-dipendenza fuq is-sustanzi. Aħna nkunu nistgħu b'mod iktar faċli we achieve that success tajjeb il-pazjent jerġa' jingħaqad mas-soċjetà għaliex għandu pirmla li qed jieħu kuljum fil-komunità tiegħu jista' jmur ix-xogħol, jista' jkun mal-familja u jieħodha bħalma wieħed jieħu pirmla tal-pressjoni pereżempju tajjeb jew tad-dijabete. Il-Ministru responsabbli mill-politika soċjali Michael Falzone faħħar il-mod li bih jopera dan il-post b'tim multidixxiplinarju ta' 4 tobba, 8 infermiera, 2 ħaddiema soċjali u spiżjara. Il-Ministru esprima l-fiduċja tiegħu li dan il-proġett pilota inaqqas il-ġudizzju fil-konfront ta' dawn il-persuni li minkejja li jkollhom bżonn kuraġġ kbir biex jersqu l-quddiem għall-għajnuna ħafna drabi jispiċċaw jiġu ġudikati mis-soċjetà. Qed inħarsu l-quddiem nibdew proġett pilota fejn minflok il-metadone li hija forma likwida inkunu nistgħu nibdew ukoll dak li huwa maintenance għal dak li jiddependu fuq l-eroina dak li hija kura forma ta' pillola. Din għandha tservi biex tnaqqas l-iskariġġ, tnaqqas il-pressures u fuq kollox illi tgħin l-individwi li għandhom bżonn għajnuna li jkun aktar faċli għalihom li jintegraw mill-ġdid fis-soċjetà tagħna.